Konferma ċara, il-kabinet ta' qabela jew ma ddiskutix id-deċiżjonijiet illi ttieħdu brabta mal-food couriers u x-xufiera tat-taxis jew inkellem ministri li jinżammu fil-għama b'wieħed minnhom ikun Clyde Caruana. F'dibattitu illi sar waqt il-programm Opinjoni fuq Net Television flimkien ma' Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini kien il-Ministru Clyde Caruana nnifsu li jindika li l-kabinet immexxi minn Roberta Bela ma ddiskutix id-deċiżjoni illi ttieħdet brabta mal-food couriers u x-xufiera tat-taxis fid-dawl ta' studju illi il-Prim Ministru Roberta Bela qed jgħid illi sar u li jidentifika dawn iż-żewġ setturi bħala problema enormi brabta maż-żieda tal-popolazzjoni. Bil-Ministru Caruana jikkonferma illi dan l-istudju qatt ma rah. Dan l-istudju rajtu inti? Le. Ma rajtux? Le. Taf jeżistix? Ma nafx minix il-Ministru responsabbli mix-xogħol. Imma inti il-Ministru responsabbli mis-settur finanzjarju. Da Ġifieri aħna qegħdin Mela ngħidu li dan l-istudju ma marx kabinet. Ħanagħmlu hekk. Ġifieri Jiena ma il-Ministru, jiġifieri Ministru, ma rajtux. Il-Kabinet ma ddiskutix li jitnaqsu l-ħaddiema f'ċertu setturi. Ma ddiskutix. Jien qed xiġi diskuss fil-kabinet. Mhux ta' tgħidu le. Li qed ngħidlek jiena ma rajtux. Fuq Net Television il-Ministru Caruana ammetta li tkabbir ekonomiku qed iġib miegħu numru ta' sfidi iżda minkejja li ammetta li tkabbir ekonomiku li xpruna l-Gvern qed iġib problemi enormi fuq il-pajjiż u xorta waħda tibqa' jażel li ma jbiddilx b'mod konkret il-mudell ekonomiku. Bil-Ministru ma jagħti l-ebda pjan ċara setturi differenti ta' pajjiżna. Jiena minn tal-inqas li għal dawn l-aħħar sentejn ngħid, isma' ir-riċetta ekonomika ta' dan il-pajjiż li kellu għal dawn l-aħħar 10 snin tagħtu r-riżultati. Graham Bencini min-naħa tiegħu insista li minkejja li huwa minnu li l-ekonomija qed tikber dan ma jfissirx li l-familji Maltin u Għawċin sejrin tajjeb. Imma ma jfissirx li għax sejrin tajjeb fuq il-karta il-poplu Malti u Għawċi kollu sejjer tajjeb, ma jfissirx għax l-istatistika ekonomika ta' pajjiżna qed tiżdied sena wara sena il-poplu Malti u Għawċi qiegħed jgħix kwalità ta' ħajja aħjar. Għaliex hemm l-istatistika internazzjonali li tgħidlek li fis-sena 2015 pajjiżna kien jelenka fis-sitt post fuq l-indiċ tal-kwalità tal-ħajja u din is-sena pajjiżna jelenka fil-50 post. Intant il-Ministru Clyde Caruana spjega li hawn mal-100,000 ħaddiem barrani f'pajjiżna li 50,000 minnhom huma impjegati mas-settur pubbliku.